qafas li jipproteġi l-konsumaturi għax dik tkun kriżi. Mela. Serħu raskom għaliex Mark jieħu gost kull meta jiġi fil-programm isemmi l-2023. Jiena qatt ma ħbejt xejn u man-nies dejjem kont upfront fuq dan. Taf x'in id-differenza meta nqala dik il-kwistjoni? Kienet propju it-tielet interconnector u naraw x'qal il-Prim Ministru dwar dan. Ħadd pjaċir ħafna nisma' lil Mirjam Qabli illi tħabbar il-proġett tat-tielet interconnector li se jkun teknoloġikament differenti mill-ewwel żewġ interconnectors għal fatt li l-voltaġġ se jkun wieħed differenti tal-lum għandhom 220 kV dak se jkun ta' 380 kV anke għaliex jaqbel preċiżament mal-grid Ewropew. Inizjalment se jkun qiegħed jagħtina 200 megawatt ieħor. U mbagħad bl-applikazzjoni tal-prinċipju ta' scalability nistgħu nirdupjawh għal 400 megawatt. U dik hija din il-faċilità li se jkun qed jagħtina dan it-tielet interconnector. Il-Partit Nazzjonalista jaqbel mal-proposta ta' tielet interconnector? Da żgur, semmejt anta f'dibattitu li kelli ġimgħa l-oħra mal-Ministru, naqblu anke mal-possibilità ta' raba' interconnector u kif qed dakinhar nemmnu li għandu jkun ma' pożizzjoni ġeografika differenti mill-Italja. Ġifieri l-istess ħaġa. Jiena fuq ħafna pożizzjoni ġeografika differenti fejn? Ekku, mhux l-Italja, jien semmejt inħarsu jew l-Afrika ta' fuq jew pajjiżi oħra fl-Ewropa. Pajjiżi oħra fl-Ewropa. Ovvjament irid ikun hemm studji bħalma jsir dejjem għall-proġett tad-kapitali, ġifieri mhux ħaniddeċidi llum jiena mal-liema pajjiż ħanqabbad, wieħed irid jaranizza l-ispiża, irid janalizza mhux biss il-capacity ir-return biex iżid il-capacity, imma anke biex iżid is-security of supply. Ġifieri ma fejn jidħol il-pjan, fejn tidħol il-provvista tal-gass, ikun hemm pjan fit-tul minn qabel. Illi jkun hemm trasparenza sħiħa fil-kuntratti, illi fejn tidħol il-ġenerazzjoni naraw dejjem li nixtru bl-irħas source, propru biex nipproteġu l-konsumaturi u biex mhux biss niftaħru bis-sussidji imma ninvestu fl-enerġija rinnovabbli biex naraw li l-bżonn ta' dawk is-sussidji jonqos matul iż-żmien tajjeb u naraw ukoll li terġa' tidħol is-serjetà fl-aks biex in-nies ikunu jistgħu jerġgħu jafdaw u jifhmu l-kontijiet li jaslulu. Illum nikkonferma għalfejn in-nies verament moħħhom mistrieħ bina biss, mhux għalx biss meta nitkellmu dwar stabilità fil-prezzijiet nagħmluha, konvinti minnha, qatt ma morna lura pass minnha, kontrarjament għall-Oppożizzjoni Nazzjonalista l-kellim tal-Finanzi stess li mhux konvint minn din il-politika u jibża li ma jkunx kapaċi jagħmilha u jwettaqha, imma illum meta tgħidli anki dwar interconnector imqabbad ma' pajjiż ieħor fl-Ewropa mingħajr ma taf kemm ser jiġi jiswik. Interconnector imqabbad ma' pajjiż ieħor fl-Ewropa qed tkompli tikkonferma li lanqas taf x'inhu il-prezz li ħatwassal u titfa' fuq in-nies. U dik id-differenza bejnietna li jien illum għamilta ċara aħna morru għar-rinnovabbli, morru għall-enerġija aktar nadifa mingħajr ma nitfgħu il-pis fuq in-nies. Jekk tqabbel tqabbad ma' pajjiż ieħor l-irħas li jiġik ikun 3 darbiet l-ispiża kapitali ta' dak li qegħdin naraw aħna. U dak ifisser spiża fuq bejnietkom li ma nistgħux inwaffqukom. Mela, waqaf Ringrazzjakom ħafna tas-sem tagħkom ħammorru direttament il-Gargur fejn il-kollega tagħna Luigi Zgendo li ħajrapporta mill-attività politika tal-Partit Nazzjonalista. Luigi, sellimlek. Insellmilkom Glenn u Paola ninsab ġewwa Triq ir-Repubblika fil-Gargur fejn ftit tal-ħin ieħor il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg se jkun qed jindirizza din l-attività politika bitħejjija għal 30 ta' Mejju fejn il-poplu se jkun qiegħed jivvota fl-elezzjoni ġenerali. Iktar aġġornamenti se jkunu fuq is-sit elettroniku tvmnews.mt u fil-bulettini tal-aħbarijiet. Naddi l-linja lura lejn l-istudio lejn lilkom Paola u Glenn. Grazzi lilek Luigi u għandna mbagħad lil Trisha Falzon illi l-lejla qed issegwi l-attività tal-Partit Laburista li l-lejla qegħdin propju fil-lokalità tal-Birgu. Trisha, fidejk. Inselmilkom Glenn u Paola mill-Birgu fejn propju ftit ta' sekondi ilu għadu kemm beda l-ewwel intervent tiegħu il-Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista Dr. Robert Abela f'din l-attività politika illi qed issir hawnhekk fil-Birgu hekk kif illum il-pajjiż daħal fit-tielet jum ta' din il-kampanja elettorali li se twassal lil pajjiżna l-elezzjoni ġenerali fit-30 ta' Mejju illi ġej. Aktar
dettalji dwar din l-attività illi l-Partit Laburista qiegħed isejjaħ attività fil-Misraħ, diskussjoni informali fejn qed jaqsmu l-esperjenzi tagħhom ukoll diversi persuni se jkunu fil-bulettini rispettivi u anki fuq artiklu fuq il-portal tagħna tvnnews.mt aktar tard il-lejla. Intemm hawnhekk dan il-kollegament dirett mill-Birgu fidejkom biex tkomplu bil-programm. Grazzi hemmhekk il-kollegi Luigi u Trisha u issa ħan iddiskutu proposti li saru mill-Partit Nazzjonalista fil-qasam tas-saħħa u miegħi bi pjaċir il-Ministru Ġoti Nabela u Shadow Minister Stephen Spiteri. Biex nagħmlu ċara Glenn, il-proposti tal-Partit Nazzjonalista uħut minnhom iddiskutejnihom fil-programm tal-biera, però la ħarġu iktar proposti illum allura biktar dettalji llum ħassejna li fer ekku. Ekku, illi nerġgħu niddiskutu il-proposti u forsi nifokaw iktar fuq il-proposti illi ħarġu illum li kienu interessanti immens. Ġewet jien għaliex isu kull proposta illi joħorġu il-Partit Nazzjonalista you shoot it down immediately. Laqqas biss tistħarġuha tħarsu leha għaliex. Politika għall-pajjiż di għaliex. L-ewwel nett, grazzi tal-istadina u nsellem il-kull qed jarana u jismana. Mhuwiex il-każ però li wieħed qed jagħmel hekk, anzi jiena ilni kemm ilni Ministru dejjem fil-Parlament saqsejt waqt li nkunu niddiskutu xi proposti għandhom. Ħarġuhom issa. U għalhekk qed nieħu pjaċir li din hija l-ewwel darba li qed nisma' proposti min-naħa tal-Partit Nazzjonalista. X'naħseb fuq dawk il-proposti? Nistgħu nitkellmu ħafna. Għajdli anzi nixtieq nkun naf. Nixtieq nkun naf. Jiena naħseb li ħafna mill-proposti jew saru jew qed isiru. Imma hemm proposti minnhom li jinkwetawni għax Tieni eżempju ħan niftehmu. Bħal pereżempju li jinħolqu xi tip ta' inċentivi, tax-free breaks għal dawk l-ispeċjalisti li jiġu minn barra jaħdmu għaw. Jiena insaqsi li l-nifsi, jien ma kont speċjalista naħdem barra. Meta iddeċidejt li niġi naħdem lura Malta, jiena ġejt lura naħdem Malta għax kien hemm xi gvern wedni xi tax cut. U jiena wieħed minn ħafna speċjalisti li imorru barra u jerġgħu jiġu joffru servizz ġewwa Malta. Għalija hija xi ħaġa insolenti, tinsultani lili, li tgħidli, isma' hemm speċjalist barra, qed nitkellem fuq tobba, m'iniex qed nitkellem fuq nurses u radiographers, imma il-feeling huwa l-istess. Tista' tinsulta lil xi ħadd aktar minn hekk milli tgħidlu inti ġejt Malta u qed toffri servizz Malta u ħadd tkompli toffri servizz Malta u ħa nittrattak sow. Imbagħad hemm xi ħadd barra u biex nikkonvinċih jiġi lura jaħdem Malta, dak għandu 5 snin tax break u ħanħallsu mod ieħor. Mela mhux diġà għandna anomalija bil-contract A u l-contract B fil-konsulenti u r-resident specialist. Dik mhix anomalija li inti għandek tobba jitħallsu mod u tobba jitħallsu mod ieħor u jirrendu l-istess xogħol. Din hija xi ħaġa li ġejja minn amministrazzjoni nazzjonalista u la tkellmu la jagħmlu il-collective agreement qalu fi żmien mid-ġurnata. Din hija anomalija li rridu nindirizzawha. Mhux ħanoħolqu anomalija oħra, anomalija li ħatweġġa lin-nies lill-ispeċjalisti tagħna li jażlu li jiġu jaħdmu Malta diġà. Jiena din hija waħda mill-proposti li mhux tikkonfondini, din tinsolentani lili u lill-kollegi tiegħi. Stephen, il-mistoqsija tiegħek mela qegħdin tagħmlu enfasi qawwija fuq il-workforce Maltija. Mela apparti din il-proposta li min jiġi lura Malta ikollu l-benefiċċji u dwar dax qed insaqsi kemm tafu, kemm ikkalkulajtu li hemm ħaddiema tas-saħħa li telqu mill-pajjiż għaliex dalgħodu jiena smajt il-kap tal-Oppożizzjoni jgħid hemm mijiet u eluf. Di korretta li hemm l-eluf tal-ispeċjalisti li telqu u biex tirrispondini f'waħda. Qegħdin tissuġġerixxu wkoll illi jiġi negozjat pakkett aħjar għal ħaddiema tas-saħħa u kien hemm enfasi partikolari fuq ħaddiema tas-saħħa Maltin. Imma ġifieri
il-barranin jaħdmu fil-ħadima tas-saħħa u l-Maltin jaħdmu fil-ħadima Esklużi, tas-saħħa ġifieri. ħatamluhom collective agreements differenti, ġiet tmur kontra anke liġi tax-xogħol. L-ewwel net. X'inhu l-pjan? Forsi ma fimniex. L-ewwel iktar mill-pjan, l-ewwel net irridu naraw il-prinċipju wara dawn il-proposti. Il-prinċipju tajjeb kif timplementaħ il-problema. Ħanibda l-argument. Il-prinċipju huwa illi hemm bżonn ta' aktar ħaddiema Maltin fil-healthcare. Ma jistax ikun illi kellna exodus ta' workforce li kienu jaħdmu ġewwa il-healthcare u dawn telqu. U mhux qed ngħid biss għat-tobba, il-Ministru jaf anki nurses. Illum nurse kważi laqqas tiġi attirata wara dak l-istudju kollu, wara li l-gvern ikun ħalsilha l-istipendi, wara li tkun talmet kollox blaħlas, u mbagħad tispiċċalek titlaqlek fil-gaming. Jew tmurlek f'settur ieħor għaliex m'għadix interessata minħabba diversi raġunijiet, fosthom kundizzjonijiet tax-xogħol, fosthom il-paga. Ma mhux barra minn Malta titlaq tbiddel is-settur. Ismani, qed ngħidlek, anke qed jiġru aħna l-interess tagħna huwa li nżidu l-workforce. Issa telqitx barra minn Malta, jew telqitx u baqgħet Malta telqet mill-healthcare. Imma l-proposta tagħkom għal min telaq minn Malta u ħanejda. Aħna rridu nirrikonoxxu li l-qasam tas-saħħa jeħtieġ iktar workforce. L-ewwel nett kif nafu u dan qed iħossu anki l-Pawla Hub. Il-Pawla Hub huwa state of the art, ninżallu l-kappell, il-Ministru wilta qablu għax kien involut ħafna, però jidher ċar li hemm ir-riżors uman li huwa nieqes. Inti ara l-primary health services u l-emerġenza fil-Pawla Hub kemm hu l-waiting time tal-pazjenti li jmorru biex jeqdew. Naħseb id-domanda hija tant qawwija li hemm bżonn ta' iktar professjonisti li jaqdu dik id-domanda u din nafuha. Jekk mur l-emerġenza mhux qed tara l-istess, jekk qed naraw jekk mur f'dipartimenti oħrajn ma narawx l-istess qegħdin irridu nirrikonoxxu Ministru inti tafu dan li s-sistema tas-saħħa hija overloaded. Jekk din hija overloaded, għandha bżonn iktar ħaddiema issa biex tattira żjed ħaddiema. L-ewwel qed tippjana lihom qabel għax int ma tfaqqassu bajk ikollok ners, tabib, speċjalista, konsulent or whatever. Trid tinċentivhom ħalli jibqgħu fis-settur tas-saħħa billi jkollhom kundizzjonijiet u pagi dinjitużi. U għalhekk għamilna dal-proposti aħna biex nattiraw l-argument tal-Ministru jiena minn issa ngħid mhux argument, għax huwa argument u tista' tara l-validità fih. Però b'mod temporanju, aħna b'mod temporanju outsourcingna l-emerġenza biex illaħqu mal-problema. Mod temporanju qed naraw kif ċertu servizzi intuhom il-privat biex illaħqu mad-domanda. Il-prinċipju fimnieħu kulħadd jaqbel idealment ikollok ħadima Maltin. Imma il-proposti li għandu l-Partit Nazzjonalista kif iżid il-workforce, il-mistoqsija tiegħi. Il-billi il-workforce, per eżempju, li tihom il-minimum wage lin-nurses jew min qiegħed fil-healthcare ħatattirhom għall-istudenti. Għall-istudenti sabiex daw tittirhom u jibqgħu għaddejjin għax l-inċentiv li inti għandek xi ħaġa finanzjarjament qed tissapportjak qed tgħid ħadħajlek tibqa' iva u titteressa ruħek tidħol fil-healthcare. Mela ħanaraw kumment li għamel Dr. Alex Borg dwar dawn il-proposti tal-Command Center u li semma it-tabib Spiteri dwar kif il-PN għandu fiksibu li jnaqqas il-waiting list. Ħanaraw flimkien. Tieni proposta hija propju li noħolqu just-in-time Command Center fejn ħajkun hemm ċentru ġewwa servizzi tas-saħħa tagħna illi jikkontrolla illi kollox ikun f'ħinu u f'waqtu. Dinja parti dinja l-iktar crux ta' kollox ta' kif aħna bħala Partit Nazzjonalista ser innaqsu il-waiting time. Dal-aħħar ġranet li ngħid illi aħna rridu mmorru lil mill-waiting list imma rridu mmorru u niddiskutu il-waiting time ta' kif ħannaqsu il-waiting time tal-pazjenti tagħna. Mela, ġewet jien, il-PNet jgħid li jisma' hemm waiting lists illi jekk jitlgħu fil-gvern se jindirizzhom daw u li intom qed tħallu n-nies jistennew għax ma kkenajtux fit-tul, iffukajtu fuq l-ekonomija mimlija fuq il-popolazzjoni eċċessiva u l-Maltin u anke l-barrajn qed jiġu ibatu b'konsegwenza ta' hekk ikun hemm burnout, ġieli jużawha, burnout fis-settur tas-saħħa. Inti xi twieġeb għalija di? Glenn, hu ftit paċenzja bija. Il-riżors uman huwa importanti u għalhekk hemm bżonn inkompli nirrispondi daqsxejn fuq li diġà intqal. U ħanerġa' li nieħu li nnifsi bħala eżempju jiena meta kont konsulent
fl-Iskozja, ara ma jmur xi ħadd jaħseb li kelli take home pay li id-dar kont nieħu aktar paga milli nieħu f'Malta. Din hija nifhmuha li il-pagi f'Malta. Alla minn Scotland? It-take home li jifdallek inti fidejk. Huwa aktar qaw milli l-Iskozja, dan nista' ngħidu jien għax ġarrabtu. Dik waħda. It-tieni, aħna rridu nattiraw lin-nies biex jiġu jaħdmu hawn billi nofrulhom career progression, billi nofrulhom tagħmir u postijiet fejn jistgħu jeżerċitaw il-professjoni tagħhom